daw il-news items tajjeb li qed naraw hawnhekk mhuwa xejn ġdid illum. Rapporti ta' għandna l-ikbar problema ta' obeżità, it-tfal għandna kriżi tajjeb anke fihom fejn tidħol il-ħxuna pereżempju. Hawnhekk qed naraw oħrajn, Maltese Fetus in Europe by a wide margin, u dawn l-affarijiet kważi sirna llum nifirħu bihom għax inqas min jgħidlek niġu l-ewwel f'xi ħaġa, xi ġmiel, niġu l-ewwel f'dawn it-tip ta' problemi li għandna. U kif tkellimna kemm il-darba, mhux għax dak li jkun oħxor ħanużaw il-kelma jew imbaċċaġġ għandu xi ħaġa nqas minn ħadd ieħor, però hemm ċertu limiti, hemm range bħal kollox fil-ħajja, illi meta inti taqbeż ċertu limiti tibda tilab man-nar. Tajjeb jiġifieri mhux biss ta' problemi ta' saħħa x'bajna nisimgħuhom daw, diabete, pressjoni, mar tal-qalb, Alla ħares qaċċi cancer, imma il-kwalità tal-ħajja. U hemm min jgħidlek imma b'xi ħaġa ma rridx immut. U ħantolbok tmexxi daqsxejn l-slide li jmiss. Iva b'xi ħaġa trid tmut, imma il-kwalità ta' ħajtek kif se tgħix ħajħollu jorbot kollox. Mela, ħanimxu pass lura però. Kollox jibda minn meta nkunu tfal. Jiġifieri, ċertu drawiet, ċertu ħsibijiet, kif aħna nitrawmu, dak anke xkruħ magħna fit-tul ta' żmien sabu illi koppja illi jkollhom it-tfal tagħhom biżmien naturalment, jekk il-koppja tkun obeżi, iċ-ċans li tfal ikunu obeżi huwa ħafna ikbar. Għaliex? Għax number one il-ġenetika tkaxkar u number two l-eżempju jkaxkar ħafna iktar. Allura, jekk jiena b'ċertu paroli, ħanimx daqsxejn għall-slide li jmiss, ngħid li tfal tiegħi mod, però jiena nagħmel mod ieħor. Jekk jiena pereżempju meta nkun stressjata niżvoga fl-ikel. Meta jiena pereżempju mmur noqgħod inqabbad is-sigaretti. Minkejja li tfal ngħidilhom isma' ħi, meta tkun irrabjata tiżvogax fl-ikel ta' għamel l-exercise jew strieħ jew ħu nifs. Tajjeb, imma jiena dak li nagħmel huwa l-oppost li ngħidilhom. X'messaġġ qed nagħtihom lit-tfal illi ommi jew missieri jew min jieħu ħsiebi jew il-partner minkejja li jgħid ħafna paroli l-azzjoni mhijiex hemm. U t-tfal ħajkupjaw l-azzjoni mhux dak illi ngħidu, serraħ rasek. Allura, x'nista' nagħmel jiena? Għammexxi daqsxejn. Jekk inti tibda tagħti l-eżempju, mela l-tfal turihom, għaliex le, importanti li turihom x'inti tagħmel li jisma' inti qed issib tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa biex tagħmel l-exercise. Tajjeb? U jekk għal-mod tal-kelma inti stressjata u għajjena flok ma tiżvoga fl-ikel jew fis-sigaretti, tgħid ħa tagħmel bela te biex tikkalmak. Jew tgħid pereżempju tieħu xi tazza ilma jiena forsi xi smoothie bil-ħaxix illi sabu li anke l-ingredjenti ħajjinuk tikkalma ħa jippurifikaw kif nużaw dik il-kelma allura ħadd tħossok aħjar. Ma taħsibx l-eżempju ħajkaxkar, ma taħsibx li inti ħadd naqqas iċ-ċans li t-tfal tiegħek jew it-tfal inti tieħu ħsieb awtomatikament ħajtilgħu b'ċertu drawiet illi ħajjejnhom ħafna fil-futur, ħafna mhux biss. Again, għal problemi ta' saħħa ta' ħafna għal mod kif iħossuhom. Ħanimxu daqsxejn slide ieħor. Mela, din importanti ħafna. Jekk inti iddaħlilhom il-mentalità illi fejn hemm l-għaqda hemm is-saħħa, it-tfal tiegħek iċ-ċans li jirnexxu ixini l-ħaġa ħajkun ħafna ikbar. Għaliex? Għax meta huma qed jagħmlu xi ħaġa, pereżempju jiena l-iskola, dan mhux qed imorru waħedhom. No man is an island jgħidulek bl-Ingliż, jiġifieri aħna umani, aħna niddependu ħafna mill-klikka min-nies ta' madwarna. Allura oġġett u x'inhu ta' mhux fetlos biss, jekk ħanagħmluh f'ambjent ta' grupp ħanagħmluh aħjar, għax ħansibu l-appoġġ tan-nies ta' madwarna, u aħseb wara u ħanimxu għall-slide li jmiss jekk dan nagħmluh bl-għajnuna ta' xi coach. Mela l-iskola għandna t-teacher. Jekk inkunu ma nifilħux, hemm it-tabib. Mela kif jien nista' nippretendi illi għandna problema daqshekk kbira f'Malta ta' obeżità ta' nies li ma jiċċaqalqux jew ma jafux kif għandhom jiċċaqalqu b'mod regolari u nippretendu illi qisu l-exercise xi ħaġa differenti minn affarijiet oħrajn. Iva, anke fl-exercise għandek bżonn min jigwidak, min jimmotivak, min iħeġġek, min jissetjalek targets se tilħaq, għalfejn għandha tkun differenti mill-iskola. Għalfejn l-iskola hemm it-teacher, però fl-exercise nippretendu illi jekk ħammur il-ġim waħdi jiena ħansib is-soluzzjoni. Mhux ta' b'xejn biżibilju memberships isiru għal xejn. Hemm ngħidlek ħallas ta' sena u mort 3 darbiet. Ħallas ta' 3 xhur mor darba. Mhux ovvja, għax jekk inti m'hemmx min jimmotivak, m'hemmx min jimmonitorjak biex tara x'inti tagħmel, m'hemmx ma' min titkellem, iċ-ċans huwa illi peress li no man is an island, ħadd huwa waħdu li kapaċi jmexxi d-dinja, awtomatikament iċ-ċans kbir huwa li l-oġġett ma jaħdimx. Ħanimxu daqsxejn oħra.
Di ħan appella. Ma taħsibx illi jekk aħna nibdew minn dawn l-affarijiet li semmejna llum, mela illi jkun hemm laqda, illi jkun hemm il-gruppi, tajjeb, illi aħna nfittxu għajnuna professjonali bħall-iskola, anka fl-exercise, tajjeb, ma taħsbux li nibdew nejnu u nibdew insolvu din l-epidemija ta' obeżità. Dak li għamilna sissa ma tantx ħadem. Jidher biċ-ċar li hemm bżonn l-affarijiet jibdew jinbidlu u jinbidlu bil-qawwa. Jien nieħu pjaċir anka jekk nisma' u diġà qed nisma' ħafna anka businesses li qed imorru aktar għal mudell ta' ambjent ta' grupp għax iva. Jekk iridu nagħmlu xi ħaġa, la New Better Life waħedhom, la Matteus Grasso waħdu, la l-Ministri waħedhom, la l-Prim Ministri waħedhom ma jistgħu jagħmlu xejn, irridu flimkien nibdew nidlu din mentalità, nibdew minn dawn l-affarijiet. Li jkun hemm ambjent ta' grupp u li nemmnu u li nafdaw u li nfittxu il-professjonisti biex jgħinuna. Jekk jien nista' ngħidkom xi ħaġa, jekk għandkom xi mistoqsija, jekk tallimtu xi ħaġa minn dan il-video, ħanitlobkom tagħmluh like u share. Ħalli jekk il-bambin irid, flok ma nibqgħu niġu l-ewwel f'dawn l-affarijiet illi tant ma rridux, nibdew niġu f'affarijiet l-ewwel illi huma aktar għal qalbna u li aktar nieħdu gost bihom. Grazzi u niltaqgħu.